Il-ħadd filgħodu somolu ta' 29 sena tressel qorti u ġie akkużat li juża l-vjolenza waqt serqa fuq raġel ieħor f'San Ġiljan. Il-każ seħħ fis-sigħat bikrin tal-15 ta' Ġunju fi-triq San Ġorġ f'Paċeville. L-akkużat ma jaħdimx u m'għandux indirizz fiss f'pajjiżna. Quddiem il-Maġistrat Charmaine Galea huwa ġie akkużat li kkaġuna ġrieħi gravi fuq il-vittma li żammu kontra l-volontà tiegħu biex iwettaq serqa u li kiser il-paċi pubblika. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u baqa' jinżamm arrestat sakemm jixed il-vittma. Favur il-vittma ħarġet ordni ta' protezzjoni. Żagħżugħ ta' 22 sena ingħata sentenza ta' 5 snin ħabs talli 3 snin ilu kellu x'jaqsam sesswalment ma' tifla li dak iż-żmien kellha 12 sena. Iż-żagħżugħ ġie akkużat li f'Awwissu tal-2021 ħasem f'attivitajiet sesswali ma' minorenni f'Witilajne. Meta l-akkużat ġie interrogat mill-pulizija ammetta li kellu x'jaqsam sesswalment mat-tifla u qal li dan seħħ meta kienu qed jaraw television flimkien fuq is-sodda flimkien mal-ġuvni li kienet qed toħroġ miegħu it-tifla. It-tfajla li llum għandha 15-il sena qalet li hi u l-eks arus tagħha marru d-dar tal-imputat u bdiet titkellem miegħu fuq is-sess. Fl-istess episodju iż-żagħżugħ urija r-ritratt tiegħu bla ħwejjeġ. Il-qorti qalet li t-tifla instigat li żagħżugħ biex jagħmel dak li ġie akkużat bih meta poġġietlu jdejh fuq il-parti tagħha imma rrimarkat ukoll li missu rrikonoxxa u rrealizza li t-tifla kienet għadha taħt l-età. Għaldaqstant iż-żagħżugħ instab ħati tal-akkużi miġġuba kontrih u ġie kkundannat sentenza ta' 5 snin priġunerija. Isem l-akkużat tniżżel ukoll fir-reġistru tal-pedofilija fejn hemm imniżla n-nies li jkunu nstabu ħatja b'abbuż sesswali fuq it-tfal.